segwuna grazzi lil John Bruno tal-li qed jiddiriġi il-programm. Sinjuri, llum ser niddiskutu il-mod kif naħsbu, ser niddiskutu il-benefiċċju tal-isport u l-eżerċizzju fejn tidħol is-saħħa mentali tagħna, l-istress, l-inkwiet li jkollna u ħsibijiet negattivi. Ħafna jassoċjaw l-eżerċizzju ma' saħħa fiżika biss, iżda fir-realtà l-isports u l-eżerċizzju huwa 100% ukoll saħħa mentali. Kif ser nibdew naħdmu b'mod differenti u kif ħajjejna l-eżerċizzju sabiex ngħixu aħjar. Miegħi fl-istudio għandi lil Ken Attard li huwa founder of Mindset Malta u life coach kif ukoll Matthaeus Grasso fitness trainer 21230 jekk tixtiequ issaqsu mistoqsijiet kemm il-Ken u kemm lil Matthaeus 5061-3101 jekk tixtiequ tibagħtu SMS. Kulħadd jaf li l-isfidi tal-ħajja huma li huma l-ħares ovvjament ma jkun hemmx sfidi fil-ħajja tagħna, kull target li jkollna ħajkollu sfidi bħalissa pereżempju it-tfal għaddejjin bl-eżamijiet tal-università bdew il-mocks, dalwaqt jibdew low levels u lay levels, allura dak ukoll iġib stress u l-istress jakkumula ukoll u għandna studenti pereżempju ma jorqidux, għandna studenti b'ansjetà, għandna studenti jibżgħu li ma jistgħux jgħaddu jew meta jaraw il-karta tal-eżami ħajjinsew kollox. Allura biex nippreparawhom ukoll mentalment kemm hu bżonn już il-mod kif naħsbu u l-mod kif neżerċitaw ruħna biex iwassalna biex innaqsu l-istress f'dawn iż-żminijiet, anke ovvjament fuq il-post ta' xogħol, xi xogħol ġdid. Ħa niddiskutu dan u aktar illum fil-programm. Grazzi tal-li lqajtu l-istedina tiegħi u nsellmilkom kemm lilek Matthaeus u kemm lilek Ken. Grazzi lilek. Mela, għalfejn Ken, ħanibda bik għax inti ovvjament life coach u tgħin lill-klijenti jaħsbu b'mod aħjar jew forsi jbidlu il-mod kif jaħsbu. Għalfejn il-mindset huwa importanti biex kulħadd ikun b'saħħa kemm fiżika u kemm mentali. Ħaġa li huwa daqsxejn differenti u l-mod u maniera kif naħsbu tagħmel differenza ħafna kemm fis-saħħa tagħna fiżika u kemm mentalment. Il-mod u maniera kif naħsbu ħa tagħmel differenza enormi. Eżempju, nħobb nuża eżempju ħafna xi nies jista' jirrelataw daqsxejn magħhom. Għandek nies pereżempju li dejjem jaħsbu l-ħażin. Pereżempju, għandek nies jiffokaw fuq l-affarijiet b'mod u maniera forsi naqriżiet pożittiv. Issa, lej aħna fejn qed inkunu fokati ħa tagħmel differenza ħafna fir-riżultati tagħna fil-ħajja. Mhux neċessarjament fiżikament biss, imma ħa tagħmel differenza anki fir-relazzjonijiet tagħna, fil-fiżika tagħna, fis-saħħa tagħna. Huwa importanti fejn niffokaw. Mela, jien fuq xi qed nifoka jiena qed inħares lejn l-affarijiet li huma kollha ħżiena fil-ħajja tiegħi. U meta ngħid ħżiena mhux neċessarjament affarijiet kbar, imma qed inħares lejn ħażin dejjem, jew qed inħares lejn dak li huwa kollu tajjeb fil-ħajja tiegħi. Jekk nieħdu l-eżempju ta' xi ħadd li pereżempju li ħajjibda ħanajdu xi ħadd li ħajjibda l-eżerċizzju u ilu jaqta' qalbu pereżempju biex jibda. Ħafna nies jaqtaw qalbhom biex jibdew għax iħarsu lejn fejn qegħdin bħalissa dal-mument. Mela dal-mument jgħidu jien mhux qed inħossni tajjeb, jiena ma naħsibx li jiena kapaċi mmur ġo ġim għax niddejjaq kif nidher, jibda jħarsu lejn l-affarijiet kollha li huma ħżiena. Li ngħidu ħżiena li ħajwaqfuhom milli jibdew. Meta jibdew jiffokaw fuq l-affarijiet li huma ħanajdu hekk daqsxejn ħanuża kelma pożittiv għal volja ma nħobbx nuża ħafna imma ħanajd pożittiv għax nifsi jifhmuha din. Mela jiena nibda nħarsu ngħid imma jiena issa jekk jiena nibda fil-ġim. Jekk jiena nagħmel session wieħed pereżempju, jien kif ħanħossni u nibda nifoku fuq kif ħanħossni wara li nlesti dak l-ewwel session pereżempju u ngħid forsi ħanħossni naqra aħjar. Ħanibda nġib daqsxejn iżjed nifs. Eżempju kollha, daw kollha affarijiet ħanoħroġ l-endorphins li ħaġelni nħossni tajjeb. Mela ħanħossni tajjeb wara, għax ħanħossni tajjeb wara,
jien ħanju pjaċir il-komplement tal-ġurnata, kemm mal-familja, kemm mal-ħbieb, fejn ħankun. Imma bdejt u din kollox fil-ħajja jibda mill-ħsibijiet li jkollna f'moħħna. Jekk aħna qed inħarsu lej l-affarijiet li qed iżommuna, li ħajwaqfuna u dejjem qed inħares lej dawk l-affarijiet, jiena ħannattira lejja ċirkustanzi iżjed u iżjed li ħajwaqfuni u jkomplu jwaqfuni. Ġifieri għalhekk il-mindset huwa ferm importanti biex aħna nimxu l-qoddim fil-ħajja tagħna. Però mhux faċli. Fis-sens jekk inti ħadd ma jażel fejn jitwieled u l-ambjent li jitwieled fih. Jiġifieri jekk twieled forsi f'ambjent li anke l-ġenituri tiegħek kienu jinkwitaw iżejjed forsi jażmu b'mod ħażin, anke proverbju Malti għandna, naħseb il-ħażin ħalli ma jattajb ma jkunx kważi kultura tagħna. Meta tkun żgħar tinfluwenza ruħek dawn. Bla dubju, bej l-età għalhekk ħanejdu hekk il-poter ta' jew il-pożizzjoni ta' ġenituri, il-pożizzjoni ta' għalliem jew għalliema huwa ferm importanti. Għaliex? Għax ta' età żgħira, it-tfal kollha kemm aħna niġu programmati. Mod jew ieħor niġu programmati. Mela jista' jkun mill-ġenituri, jista' jkun mill-għalliema, jista' jkun man nies li nduru magħhom ikunu il-ħbieb tagħna. Daw kollha jiffettwawna, imma meta inti pereżempju antik eżempju li għadek kemm għad inti, mela inti għad pereżempju illi ma għaddi biex biddel il-mindset mhix faċli. Jekk jiena naħseb li mhux faċli ħajkun, jista' jkun li mhux faċli bħalissa għax għadek ma tafx. Imma jekk inti qed tisma' pereżempju programm bħal dan u deċidi ara, mela jiena nista' nbiddel il-mod maniera kif naħseb jiena. Meta inti issir taf kif, għalhekk ma nħobbx nuża l-kelma positive thinking, pereżempju ħafna drabi, għax huwa faċli li bniedem ngħidlu u hija kun pożittiv. Imma meta bniedem tgħidlu kun pożittiv, u dan pereżempju jien naf għadlu kemm mitlu l-kelb. Jien naf tħassar mal-tfajla jew mal-ġuvni jew jgħidlek imma jien rrid inkun naf kif. Mhux tgħidli jkun pożittiv, sempliċement. Nippruvaw nifhmu eżatti kif u wieħed mill-affarijiet huwa x'qegħdin naħsbu xed intellaw pala kull ħsieb li għanna. Per eżempju, antik eżempju palissa, nista' ngħid il-telespettaturi palissa, jekk jien nsaqsihom x'inhu l-kulur tal-bib ta' barra tiegħek. Awtomatikament, biex inti tiftakar x'inhu l-kulur tal-bib ta' barra tiegħek, jekk m'intix qiegħed ħdejha, trid tittella ritratt jew stampa fil-moħħ tiegħek biex tara dak il-kulur. Mela dak huwa kull inkwa ħsieb li jkollna, aħna ntellaw ritratt, ntellaw movie ta' x'inhu jiġri f'dik il-ħsieb li għandna. Issa, iktar ma ntella dawk il-stampi jew dawk il-movies li huma resourceful għalija li ħajjejnuni, iktar ħanna viċina dak li nixtieq. Iktar ħantella dawk l-istampi li huma korroħ, ikollok antik eżempju li jkollok nies illi jgħidulek jiena taf x'għamilli missieri meta kelli 20 sena ilu. Dan xi ħaġa ta' 20 sena ilu qed titella stampa jew movie ta' x'ġara 20 sena ilu qudiemu qisu qed jiġri llum. Biex tara l-moħħ kemm. Eżatti, ma l-iktar ma nagħmel hekk, dak jekk qed inġib x'ġara 20 sena ilu, x'ġara qudiemi llum, jiena kif ħajnħossni ħajkun eżatti kif ħassejtni 20 sena ilu meta ġrat dik il-biċċa xogħol. Għalhekk dawn il-ħsibiet u mod u maniera kif naħseb huwa ferm importanti. Infatti, bħal diskutejna l-effett fit-tul tal-bullying, kelli l-psikoterapisti qal anka pittura tista' tqanqallek memorji li ġraw żmien ilu ħseb wara azzjoni. Bla dubju għandna affarijiet li jittriggerjawna, l-affarijiet jiena ħantik eżempju tiegħi, pereżempju jiena malli nxomm naqra grass ħaxix aħdar għadu jinqata. Per eżempju, jien joħodni lura l-Kanada mill-ewwel għax twilet hemmhekk u jifakkarni mill-ewwel. Dak huwa trigger, issa dak hija xi ħaġa sabiħa, jien allura dik inżomma. Imma jekk għandi xi ħaġa qed jittriggerjani u jġenni nirrabja, per eżempju, jrid inħares lejn lili nnifsi għax ukoll jużaw ħanuża l-kelma skużi
jew kapaċi ħafna aħna nippontaw subajna lejn ħaddieħor għaliex x'inhu l-affarijiet li jiġru fil-ħajja tagħna. Mentri jekk aħna kapaċi, again, bil-mod bniedem jista' jitgħallem din mhux kwestjoni li jiġri mill-lum għal bil-fors. Bidliet jista' jsiru malaj, tifmunix ħażin, jekk għandek tifel jew tifla u dan poġġedeħ fuq forni. U nirrealizza illi jekk mhux se nagħmel xi ħaġa, dawn l-affarijiet ħajbqgħu jiggravaw. Kemm il-darba semmejna jiena qed niddejjaq pereżempju li qiegħda nilbes size 20. U ma rridx illi nibqa' sejra hekk għax fi żmien 6 xhur sena oħra jiena ħa nispiċċa nilbes size 22. Mela tajjeb li jkollna awareness biex timmotivana biex l-affarijiet ma jibqgħux sejrin il-qudiem. Però dak li mbagħad kif qed semma tajjeb kien li ħajbqa' jiġbidna, mela min jgħidlek taf kemm nipprova nimbutta lit-tifla biex tagħmel xi ħaġa. Onestament ngħidilhom li t-tifla ma tistax timbutta, iġġiela, tisforza tagħmel xi ħaġa. Trid issibilha xi ħaġa illi awtomatikament tfittixha. Mela dak li ngħidu bil-Malti tiġbidha lejn pereżempju l-exercise. Tiġbidha lejn ikel minn flok ieħor. Tkun hemm dik iċ-ċertu entużjażmu. Mela pereżempju jiena naf illi jekk ħanikol ikel u mhux ieħor u jekk ħanagħmel dak it-tip ta' exercise minflok ma noqgħod bil-qiegħda, jiena pereżempju biż-żmien ħanġi nilbes size 10. Biż-żmien ħanibda nara li anke l-ġilda tiegħi qed titjieb, qed nidher iżgħar, għandi iktar enerġija, għandi aktar nifs. Dawn l-affarijiet huma kruċjali. Illum nitkellmu ħafna fuq is-saħħa fiżika u d-dera, però llum nixtieq nifoka l-importanza għax naħseb ftit nies jifhmu għadi u ftit nies jitkellmu fuqha. L-istat, l-eżerċizzju kemm hu importanti għall-istat mentali tagħna. Dejjem niftakru li aħna għandna l-kimika f'moħħna għaddejja, jiġifieri inti tallimni fuq dan is-suġġett Matthaeus, għandna is-serotonin, għandna id-dopamine, jiġifieri hemmhekk mhux qed nitkellmu aħna kif qed nagħmlu l-eżerċizzju biex nidhru aħjar, biex nidhru irqaq, imma wkoll qed insaħħu is-saħħa mentali tagħna u llum nixtieq nifoka fejn jidħol stress, ansjetà u depression u l-eżerċizzju u l-isport. Prosit. U relatata magħha x'inti anke semmejt l-eżamijiet, pereżempju Dulsima, ħan nistaqsi min qed jarana u jismana. Tiftakar meta forsi kont iżgħar jew forsi l-dażmin stess illi inti kont toħroġ tixrob. U l-għada bil-kemm tiftakar x'ġara? Normalment dik tiġri apparti ħabba l-effett tal-alkoħol, tiġri wkoll għax ir-raqda tiegħek kienet interrotta. Jiġifieri għax inti minħabba l-alkoħol ma rqatx biżejjed jew ma rqatx tajjeb għax tista' tagħmel 12 siegħa fis-sodda ta', però jekk waqt dawk 12 siegħa m'intix qed tistrieħ verament, jekk ġismek mhux qed jistrieħ u moħħok, awtomatikament ir-raqda kienet kważi inutli. U ħafna minni se nisħana ngħiduli le laqqas niftakar meta kont noħroġ nixrob x'ġara lejliet m'għandix idea sew. L-istess jiġri jekk it-tfal fi żmien l-eżamijiet pereżempju jagħmlu l-famuż all-nighter jistudjaw allura bil-kemm jorqdu, mela moħħhom fil-ħin li verament qiegħed jissejvja iżomm dak li studjaw u m'għandux biżejjed ħin biex jagħmel dan. Għaldaqstant dak li huma qattaw tant sigħat forsi bi-sforz jippruvaw jitgħallmu ma daħal xejn. Għax ma striħux biżejjed u tgħidli li x'għandha x'taqsam l-irqad mal-eżerċizzju. L-eżerċizzju approvat illi ħajjejnek ħafna iktar torqod fil-fond. Illi ħajjejnek ħafna iktar illi inti dak li tallimt u li għamilt tissejvjah u tiftakru. Mela, ironikament, aħjar jiena l-mod tal-kelma nagħmel ħanivvinta żmien 3 sigħat nistudja milli 6 jekk dawk 3 sigħat differenza ħadthom bħala irqad u eżerċizzju għax dawk 3 sigħat ta' kwalità illi għamilt, nistudja, iwa ħajjiġu s-sejvjati, mela ħanieħu il-frott tagħhom. Mela mhux kemm inqatta' ħin nistudja li jgħod, il-kwalità tal-istudju u l-kwalità tal-irqad. Din il-kimika li qed insemmu, l-eżerċizzju li qed jgħid Matthaeus, kemm ġalna nħossuna il-feel good factor anke jekk inħossuna ansjużi u stressjati b'xi mod nibdew nipprevenu anzi minn qabel nibdew niġu f'pożizzjoni stressful. Li huwa interessanti li nsemmu wkoll huwa dan illi meta inti tagħmel eżerċizzju, so meta inti tiċċaqlaq fiżikament jew biddel il-pożizzjoni tiegħek fiżikament, jaffettwa il-moħħ. Neuroloġikament jaffettwa l-moħħ. Ukoll, kif diġà semmin ukoll, meta aħna nbidlu l-ħsibiet tagħna neuroloġikament, jaffettwa il-fiżjoloġità tagħna wkoll. Jiġifieri jaħdmu id fit. Mela,
Meta jiena ħan id-deċidi, per eżempju, qed nistudja, la nsemmu l-istudja, qed nistudja u niddeċidi li ħaniħu break u f'dal break jiena ħan noħroġ u nagħmel ftit eżerċizzju. Jista' jkun sempliċement timxi naqra jew toħroġ mal-blok jew malli nagħmel dik l-eżerċizzju jien awtomatikament ħanbiddel il-fiżjoloġikament ħanbiddel ovvjament għax ħan nagħmel l-eżerċizzju, imma dik ħad effettwana neuroloġikament. Jiġifieri il-moħħ ħasserraħ il-moħħ ħanħossuna ħafna iżjed aħjar. U jaħdmu id feed dawn. Jiġifieri din importanti. Again, nistgħu nagħmlu dak li qed jisma' d-dar palissa pereżempju, jekk huma palissa qegħdin ma nafx kif huma bil-qiegħda fis-siġġju tagħhom forsi, imma jekk automatikament kellhom jipoġġu bil-qiegħda sitting upright, dawn, literalment Tidritta d-dar. Jitridritta d-dar, mhux mitluq ngħidilha jiena, ma tidritta d-dar, thank you. U jitqu u jagħmlu daħqa fuq wiċċa, jitbismu fuq wiċċa, jitbismu. Huwa impossibbli meta tagħmel hekk li tkun irrabjat. Ma tistax, impossibbli li tkun irrabjat waqt li inti titbissem. U li għad, iġveri, it-tnej jiffetwaw xurxin. Allora, anki meta jistudjaw, per eżempju, meta jkunu slouching jew xisimu, biex jibidlu il- li taħseb biss jew tagħmel l-eżerċizzju biss. Li qed isemmi kien tanti kbira illi fil-verità jsibu illi jekk pereżempju jiena tinqatta' ħafna ħin bil-qiegħda x'qed nistudja u tbatuġan il-patata kuxtejja, moħħi awtomatikament ta' mekkaniżmu li hu illi xogħol huwa li jbedna mill-luġieħ, li jbedna mill-problemi ħanpoġġuha hekk. Moħħna l min ma jafx hekk magħmul. Illi jevita pereżempju dik it-tigra illi qabel kienet tiġi tipprova tikolna. U dak tant għadda minn daw l-affarijiet, il-bniedem, illi daqqa ġej l-ljun u daqqa ġej dak l-annimal, illi trabba tul l-evoluzzjoni kollha jibża mill-problemi li ħajinqalgħu. Mela kien qed nistudja u s'issa qed inħossni tajjeb, però wara ftit jaqbad juġani kollhom kien, moħħi flok madu qed jiffoka fuq x'qed jistudja, qed jiffoka fuq dak l-ġieħ. Kif qal brillantament kien, il-mozzjoni tikkrea emozzjonijiet ġodda. Mela l-fatt li jiena kont pereżempju muġuħax bil-qiegħda u qont bil-wifqa ċaqlaqt, għandi emozzjonijiet ġodda għax issa m'għadniex pereżempju muġuħ. Aħseb wara, jekk kif qed jgħid tajjeb nagħmlu l-eżerċizzju organizzat, illi inti tħaddem ġismek kollu, illi inti tidritta il-pożizzjoni tiegħek, il-posture, kemm ġismek ħajħossu tajjeb. U tajjeb ngħiduha wkoll dulsima, illi huwa provat li pereżempju minn ma jkollux il-mejda is-setjata tajjeb għal waqt ix-xogħol, mela inti bla ma trid qiegħda titgħawweġ, dik anke sabu li twassal aktar ansjetà u anke sa ċertu punt depressjoni għalfejn. Għax dak il-moviment kif qed jgħid tajjeb kien, qed iġiegħel lil moħħ jaħseb illi inti qiegħda fi problema għax qiegħda mawġa. Sempliċement dritta jasal il-messaġġ fil-moħħ illi jiena qiegħda f'sitwazzjoni tajba. Mela ħadħossok aħjar fis-sens anke ta' nuqqas tawġieħ u anka inti il-feelings tiegħek ħajkunu aktar pożittivi, bla dubju. Dak li qed issemmi int huma psychosomatic symptoms li pereżempju imbagħtu ħafna jinna buġeħ tar-ras, bl-ulċeri jew bil-ħaruq ta' stonku u sfortunatament ħafna nies ma jkunux aware, ma jkollhomx għarfien minn fejn ġej, imorru forsi anti tabib biex jikkuraw il-ħruq ta' stonku, l-ulċeri, però ma jkunux jafu ngħidu saħħa mentali forsi jinkwetaw iż-żejjed. Kif nistgħu nagħmlu biex ma naslux sa dak l-istat? tagħhom u qed jikkontinwaw iġibu ċertu riżultat fil-ħajja tagħhom. Tinsix, ħafna minnhom dawn in-nies ilhom jażbu bl-istess mod u maniera għal snin twal għax hekk talmu. Hekk ġew ipprogrammati. Għal xi raġuni jew ieħor komplew jażbu b'dak il-mod u maniera għax xi ħaġa qed jekkwestaw.
Nis jgħidu ma le xed nakkwesta jien billi jiena mhux qed nieħu ħsieb is-saħħa tiegħi. Dija mistoqsija importanti li bniedem mistaqsi lilu nnifsu illi xed jakkwesta billi hu ikompli ikollu din il-problema pereżempju tas-saħħa. Qed jakkwesta xi ħaġa. Issa jista' jkun u jiena ssib bl-esperjenza tiegħi accountable għal dawk ir-riżultati. Huwa sempliċi li bniedem jgħid imma jiena hekk. Imma jiena hekk. Allura hu m'għandux għalfejn jibbiddel xejn fil-ħajja tiegħu għax hu hekk. U għax dara hekk u kontent sa ċertu punt kontent hekk mhux itweġġa' biżejjed biex jagħmel il-bidla. Meta bniedem jasal għal punt li qed iweġġa' biżejjed jew issa wasal punt li jgħid issa daqshekk ma rridx naf iżjed irid inbiddel u mbagħad jibdew jinbidlu l-affarijiet. U biex insib biċċa miegħu, ħafna nies jibżgħu anke mill-bidla anke hija pożittiva. Mhu ħanajt xejn ġdid u ma rrid iweġġa' lil ħadd, però anke hawn min qiegħed f'relazzjoni ħżiena, avolja jaf li jekk jagħmel dak il-pass illi jeħles minn dik ir-relazzjoni, il-qudiem ħares lura u jgħid imnalla għamil dak il-pass. Però llum illi inti tibża li tiftaħ il-bieb pereżempju għal iktar konflitt, tgħid aħjar hekk milli għar. Tibda daħħal f'moħħok illi ħadd tkun għar. Meta fil-verità nafu illi jista' jkun li tkun għar temporanjament, imma bittir ikun li tkun ħafna iktar pożittiva. Ħadd ma jmur jagħmel l-exercise biex jgħid xi pjaċir ħammur nereq, xi pjaċir ħammur nirsissi. Għax ikollok tikkompara, aħjar toqgħod fuq is-sufan tara television, qed tmur tagħmel l-exercise biex wara, apparti li tħossok aktar ħafifa, tħossok ukoll aktar enerġetika biex jonqos l-ġieħ biex iva għalfejn li anke nixxejpjaw daqsxejn iktar, mela hemm skop. Però ħafna nies kif qal tajjeb kien jibżgħu mill-bidla għax jibżgħu għax ma jarawx fil-verità il-long term. Ħabib tagħna Gary, wieħed mis-semmieħ saqsina mistoqsija x'nista' nagħmel mentalment biex innaqqas id-dipendenza mit-sokkor. Ħanaqqada naqra ma' anke s-suġġett li għażilna llum dulsima. Illi ironikament hemm dak li jgħidulu comfort food illi ħafna nies ifittxu meta pereżempju qed jistudjaw jew għandhom xi biċċa xogħol jibsa fuq ix-xogħol. U niftħu forsi daw il-pakketti, it-sokkor, biex aħna b'xi mod jew ieħor ikkoreġini jekk sejjer żball kien inbidlu l-istat emozjonali. Għaliex għax it-sokkor jilab dak it-trikk illi ħajtik ċertu kumdità dik it-toma ħelwa qisu jaljenak xi ftit. Meta fil-verità kieku sempliċiment qomna minn mill-qiegħda. Għamilna 4 passi, forsi mlejna ta' silma tajna naqra u xrobna ta' silma hemmhekk illi vera reġa' ġismek ġi rifriskat. Hemmhekk illi inti anka tajt enerġija pożittiva lil moħħok u lil ġismek, għax it-sokkor jilab trappola, illi għal ftit sekondi tħossok tajba u mbagħad tiġi tħossok qar, trid iktar. U mbagħad nibdew bil-problemi taf kien ħxint waqt it-teżi u l-ħares ngħidlek. Nempatizzaw mal-istudenti li jkunu għaddejjin minn stress qawwi u minn huma li minn jirremetti, dak huwa sinjal ta' stress akkumulat. U nixtieq illum verament noħroġ dak il-messaġġ kemm importanti l-eżerċizzju mod kif anke indarru tfal tagħna kif jaħsbu għall-isfidi tagħhom tal-ħajja ovvjament aħna maħna xejn nar sfidi ma nikbrux sfidi. Dal-programm naf li anke qed jarawh nies li huma akbar fl-età li qed jistudjaw u jekk huma meta kienu żgħar kienu jistudjaw b'ċertu mod qablilhom għadhom qed jagħmlu l-istess ħaġa. U hawnhekk fejn ħanappella l-aktar ħaġa perikoluża li tista' tagħmel illi għalik jew tfal tiegħek tgħidilhom isma' sa ma jgħaddu l-eżamijiet tagħmel sports, tmurx il-gym, dik ħadd irriżulta f'diversi issues fosthom. Irqat illi kif qed ngħidu ħajkun interrott mela inti dak li studjajt ma tistax iżommu. Aktar uġieħ l-emmulaw, aktar frustrazzjonijiet, aktar nervi. Għajdli inti f'dan l-istat tal-moħħ kif tista' tiffunzjona, kif tista' tkun għalqek. Meta tkun stressjat, x'inhu mal-benefiċċju tal-istudju qed tara t-tifel tiegħek stressjat, qed tara t-tifel tiegħek inkwetat. Għaliex l-eżerċizzju f'dak il-mument huwa ta' benefiċċju? Prosit, f'dak l-istat tal-moħħ l-ewwel nett il-tifel mu qed jifoka xejn li fuq dak l-uġieħ mentali jew fiżiku li qed iħoss number 1. Number 2, is-sabiħ tal-exercise huwa li juża l-ansjetà bħala letteralment fuel, bħala petrol waqt l-eżerċizzju. Ġifieri inti letteralment taqbad taħraqa dik l-ansjetà għax fost l-oħrajn biex nitaq xejn tekniku kif semmejt inti jkun hemm l-endorphins illi qed jagħmluk ħafna iktar happy. Mela dak l-uġieħ ħa tmewtu. Għandek il-feel good factor. Għandek il-feel good factor illi l-istess problema, l-istess chapter li provajt istudja
Waqt li inti kont stressjat, kont qed tħossu ta' ċertu toqol, wara li inti ċaqlaq tgħid, kemm qed nifhmu iktar issa, kemm jien aktar kalma, kemm qed nieħu nifsijiet aħjar, kemm iktar anka qed jinnexxieli nifoka, l-ironija qiegħda hawnhekk. Ħabba l-eżerċizzju. Ħabba l-eżerċizzju ħabba qatt tajjeb li jaħdmu flimkien. L-ironija qiegħda meta inti tkun għajjin mentalment, meta tgħid kemm ma niflaħx aktar mentalment, dak huwa ċ-ċertifikat li għandek bżonn titħabat fizikament. Mhux il-bżonn li tmur torqod, għax idealment inti tagħmel l-eżerċizzju jekk għandek dak l-istat tal-moħħ għax inkella m'intix ħatorqod fil-fond. Tinsix aħna interessanti ħafna din. U anki, per esempio, meta semmejt, nodu għatent, anki ġenituri, per esempio, enerġenajt il-pozizjoni tagħhom. U semmejna qabel il-triggers. Mela, aħna jista' jkun li nkun qegħdin nikkrejaw dawn it-triggers. Mela jiena jekk dan it-tifel jew tifla, per eżempju, qed jassoċjaw illi l-istudju jitfisser li m'hemmx sports, ma jistawx jagħmlu xi ħaġa li jieħdu biċir jagħmlu. Mela, sekonda waħda, jibdew jirrelatawhom ma' xulxin. Mela, issa kull darba li jażbu fl-istudju ħajjissoċjaw ma' xi ħaġa li huwa ħażina li huwa ta' dwejja. L-importanti li aħna nippruvaw nikkrejaw triggers li l-istudju jassoċjawha ma' xi ħaġa li huwa pożittiva. Mela, jista' jkun li isma' jiena nista' nistudja u fl-istess ħin naf li jiena għandi dik is-sija, dik is-satej għalija biex nagħmel l-eżerċizzju xi ħaġa. Mela issa minn xi ħaġa ta' dwejja li issa kull m'għandi l-lejla meta mmur id-dar u hekk, issa għandi mela nagħmel il-biċċa tiegħi tal-istudju u mbagħad wara dak għandi din il-biċċa xogħol. Jew qabel minna forsi morru qabel jgħidu sma, issa għandi dan is-satej, issa wara dan is-satej għandi dan l-istudju. Però l-biża ta' ħafna studenti l-qalbani għamal studenti mhux bil-fors issa dejjem waħlu fil-ġenituri imma jibatuhomx l-isport għax aħna mhux qed nitkellmu fuq studenti ta' 5-6 snin biss, qed nitkellmu studenti tal-università li għandhom jibżgħu li ma jlaħqux. U hija biża li hija tifhimha. Le? Imma kif se nagħmlu allura biex indaħlu f'moħħna li l-eżerċizzju għas-saħħa mentali u emozjonali tagħna ħajnaqqas ukoll dik il-biża. Prosit. Mela, żewġ affarijiet, ejja nitkellmu fuq tfal li għadhom iżgħar. L-akbar żball li jista' jagħmel ġenitur, kif qed jgħid tajjeb kien li jassoċjalhom xi ħażina. F'liema sens, illi jiena niltaqa' ħafna ma' każijiet illi jgħidlek jekk m'intix ħatoqgħod bil-aqal illum breakin ma tilabx futbol. Dak it-tifel għandu bżonn jilab futbol aktar minn qatt qabel jekk għandu behavior li mhijiex toġbok. Number 1. Ħalli tiħinti xogħol monotonu tgħidlu għamel dil-kopi, ħalli jitgħallem jissaċja l-monotonija ma' behavior mhix daqshekk tajba, hemmhekk 100%. Għal min hu akbar. Ħanagħmel dan l-appell jiena wkoll qed nagħmel it-teżi bħalissa l-ora ngħaddi minn dawn l-affarijiet. Dan irid isir sistema ta' rutina. Jekk jiena drajt illi għal mod tal-kelma ħanġib eżempju bija fis-6-10 qabel ma nistudja u qabel ma naħdem immur l-eżerċizzju, dak jibqa' jagħtini l-benefiċċji ta' kuljum jew ta' kull meta mmur nagħmel l-eżerċizzju. U nikkumpara lil nifsi meta ngħid pereżempju llum għal xi raġuni kbira m'għamilx eżerċizzju, il-bqija tal-ġurnata il-kwalità ta' ħajti tkun medjokri komparata ma' meta għamilt l-eżerċizzju, għax mhux inħossni daqshekk bright, għax mhux inħossni daqshekk enerġetiku, mhux inħossni daqshekk kuntent tajjeb li qed inħossu iktar ħafif. Allura dak l-appell ħanamel għal min qatt ma prova l-eżerċizzju fi żmien stressanti, nista' ngħidilhom li dik hija l-aqwa jew jekk mhux l-aqwa waħda mill-aqwa terapiji ta' kif inti tkun kalm, tkun għal qalbek u dak li letteralment studjajt tassorbieħ. Kull ma qed nitolbu jew kull ma nissuġġerixxu jkun nofsija dulsima ta' nofsija tajba. Ma ħaqekx nofsija minn 48 nofsijat f'ġurnata. Dak kan nistaqsi qabel ma ħalli fil-dik. Ħan nibda bl-SMS 5061-3101-230-101 jekk tixtiequ tikkuntattjawna. I wish that Sunday practices and audio therapy against negative thinking. Brillanti, l-audio therapy personalment jiena nħobbu. Nispjegaw x'inhi. Ma għadet illum il-ġurnata tista' ssib fuq fejn trid, tista' tidħol fuq YouTube, apps, li trid. Li tista' ssib li huma ċertu mużika, pereżempju, ċertu ħsejjes li huma ċertu frekwenza li huwa għal healing,
per eżempju, għal biex torqot aħjar. Għandek ukoll għandek li huma with subliminal messages ukoll, ġifieri xi tfisser dan illi għandek messaġġi għaddej li laqas tismagħhom waqt li tkun rieqed li jkunu pożittivi li ħajjejnuk kemm fis-saħħa, kemm għaliex oriġinalment ftit ilu semmejna il-programming li jsir. Issa dak il-programm li jsir meta aħna nkunu żgħar, dak jidħol fis-subconscious. Jiġifieri aħna biex inbidlu l-mod u maniera kif inħarsu lejn ċertu affarijiet u nbidlu kif nagħmlu ċertu affarijiet, irridu nitlu fil-subconscious biex inbidlu dawk il-programmi. U l-audio therapy huwa wieħed mill-isbaħ metodi biex tista' tagħmilha dik. U laqas għandek bżonn headphones u torqod bihom. Jiġifieri torqod letteralment bihom? Iva, tista'. Ma jagħmilx sara. Ma jagħmilx l-ebda xejn. Għax ikun, pereżempju ċertu mużika, dal-lej, anzi, jiena xi 7 ta' filgħaxija l-biera, letteralment grizmejja ma nafx ġara, kelli x'ismu. U deċidejt għatat orrek ma għandi bżonn nistrieħ naqra, għax jiena għalija ħafna drabi kif ritnat, poġġejt il-mużika dal-lej fuq għal-healing, u għal heart and brain coherency, li huwa, u għadnajdik, sa dal-ħodu, actually, sa 11 ta' billej, kon diġa kważi fer. Nitkellmu ktar fuqna, pero għandi telefonata, għanda ħalla, hello, nsellim lek. Nsellim lek. Iva. Għanajdekum, għedin nistammu, id-disciplina fuq it-tfal. Issa, għankemmilkom kas, għara joġobkom, taġara qoddimi. Tifel żejr, insomma kellu fost daw fil-5 snin, u biex imma mistieru u raw wieħed tal-pasta. Għallu għallu stila pasta, għallu iwa, għallu milli matri, waslu f'den tal-pan, daw tal-pasta, għallu milli matri, għallu minn daw. U ħada fina da ħalsu u bdew mexjej, u da mistieru kiela, del-pasta, għallu dan, għallu mela dik mixalija, għallu iwa, għallu dak il-punishment li kellinti. Ġifieri, Babbalda ġabla għal-bizzera, ma babbalda id-dija tajba, punishment naħseb li ma weġġaħat. Tajba, Sidjuk. Grazzi ħafna, grazzi ħafna. Dawn labs tista' issibhom, le? Tista' ssib anki mindfulness? Tista' ssib there's 500 tista' ssib anki fuq YouTube il-mużika għax ħafna minnhom ikunu mużika, jkunu audios. U x'jisimhom? 528 Hz, 528 HZ, jekk jittajpjaw dak. U jew tista' anki tittajpja healing music. Music for healing. Healing frequencies. Għal-beneficju ta' semija. Ejba, għabla dubju. And there, huma bellezza ġifiri, anki per eżempju min qiegħed l-isptar, per eżempju, u qegħdin hemm biex għal-healing, jekk jitfaw dik il-mużika bil-lej, per eżempju, ħattejnhom ħafna. Għax ħafna nies ma jirrealizzawx illi aħna il-moħħ huwa kull ċellula tal-ġisimna huwa ikkonnettjat ma' xulxin. U dan huwa kollu huwa konnettjat mal-mod u maniera kif nażbu. Ġifri dan kan għodu 5 minuti bil-headphones frasna, jamlina l-ġi. Jek inti għat ma għamilt xej u l-lum għamilt 5 minuti, tant aħjar. Titfaw għat li għat taħdem, għat li għat t-studja, per eżempju, titfaw background music, literalment. U anki mużika ilu li għaw, issa l-mużika tista' sib mużika li huwa għal-konċentrazzjoni. So min qed jistudja jitfa' dik il-mużika għal-konċentrazzjoni. U għal-bidu forsi inti stess jew min qed jisma' miegħek ħajdlek hemm x'in tisma' issa mużika tal-ispazju. Però dawn huma riżorsi b'xejn. Għax l-internet huwa inkredibbli, l-internet huwa miniera tad-deb illi tant hemm riżorsi illi tista' tużhom kif tixtieq. Sempliċement da ħajjejnek mentalment. Interessanti għal-benefiċċju tas-semmija wkoll li jixtiequ wkoll jgħixu kwalità ta' ħajja ħjarġ dana daku qed ngħixu qed nażlu aħna kif ngħixu u l-mod li ngħixu. Għandna l-aktar telefonati, hello nsellimlek. Hello nsemmilkom. Għajdilna. Jien għandi fuq is-sebgħin u jiena kont immur ġibel u m'għadniex. Però jiena nħobb nimxi. Issa kont għaddej fuq bankina kien hemm tappiera fil-lam u ħaskos tal-Ostrina bandiera. Il-bankini jittispeċini ngħid ma tistax timxi fuqhom ikollok tgħaddi mit-triq bi-konsegwenzi li taqla xi daqqa ta' kurotta. Meta dal-pajjiż ħajjieħu d-deċiżjoni tal-Kunsilli u jtihom il-flus biex il-bankini jkunu tajbin għan-nies. Biex ma nsemmix, mhux ħadd insemmi stiġġiet l-ewwel għax dak kulħadd jaf.
Ok, grazzi Sinjur. Jena nispera li qed ngħid ma jaqatfu n-nies. Grazzi. Xi ħaġa fil-pajjiż biex inkun nistgħu aħna l-anzjani noħorġu Għandu daqsxejn punt. bankina u niċċaru. Grazzi ħafna, għandu punt isemmi għax tkun anzjanu tixtieq timxi naqra u tajt ma nsuq xa noħroġ naqra d-dawra tal-blok u bat isiru dawn l-intoppi mhuwiex fer lanqas għalihom. Social benefits, social skills fejn jidħol l-sports. Ħammorru għal reklami, għajdinna ħammorru għal reklami, mbagħad nidħlu fiha. L-eżerċizzju u l-sports kemm isaħħilna l-social skills, il-coping skills u il-social benefits tiegħu. Grazzi.